Ninsab hawnhekk quddiem il-kumpless Monte Kristo kien is-Sibt tal-ħabta tal-11:30 ta' bil-lejl illi 14 persuna ġew effettwati minn gass velenuż illi ħareġ minn dan il-kumpless. B'riżultat ta' dan dawn l-14 persuna kellhom jiddaħħlu l-isptar Mater Dei. Meta l-pulizija waslet fil-kumpless Monte Kristo bħal farruċ limiti ta' ħalluqa sabet li kien hemm xi persuni li għalkemm ma kellhomx feriti viżibbli kienu mitlufin minn sensihom u għalhekk kellhom bżonn għajnuna medika. Il-pulizija talbet l-assistenza tal-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku mill-isptar Mater Dei. Il-persuni kienu jinsabu ġo kamra f'dan il-kumpless jagħmlu x-xogħol relatat mal-catering peress li kien għaddej tieg. Kawża ta' riħ qawwi kellhom jiddaħħlu fil-kċina ta' ġewwa il-barbecues bil-konsegwenza li ħareġ ammont kbir ta' gass carbon monoxide li eventwalment wassal biex diversi persuni jintilfu minn sensihom. Tliet persuni, ġuvni ta' 18 sena mill-imqabba, tfajla ta' 18 sena miż-Żurriq u raġel ta' 43 mis-Siġġiewi għal xi ħin kienu anka fil-periklu tal-mewt, iżda aktar tard huma qalbu għall-aħjar. Żewġ tirġiel ġuvni ta' 27 sena mill-Gudja, ieħor ta' 22 minn ħall-Qormi u tfajla ta' 20 sena minn Birżebbuġa qed jinżammu l-isptar ukoll. 8 persuni oħra ġew rilaxxati mill-isptar. Bħala mezz ta' prekawzjoni l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili daru l-post kollu sabiex jiġi żgurat li l-kamra hija evakwata. Fuq il-post isejħet ukoll l-assistenza tal-membri mit-taqsima tal-ħażmat biex jitneħħa kull periklu li seta' kien hemm. Din hija infatti taqsima li tieħu ħsieb materjal li jista' jagħmel ħsara lill-bniedem. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Il-Pulizija qed tinvestiga.